B'investiment ta' 600,000 euro fil-Pitkalija ġiet installata magna moderna u avanzata għal ħasil, l-asla u l-gradazzjoni tal-patata u l-basal skont id-daqs. Dan l-investiment se jkun possibbli wkoll ippakkjar xieraq li jżgura l-freskezza u l-preżentazzjoni aħjar għal dawn il-prodotti lokali. Meta inawgura dan il-proġett li sar bejn il-Malta Food Agency u l-Koperattiva Ċentrali tal-Bdiewa, il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo għal dan l-iżvilupp se jkompli għal il-kwalità tal-prodott lokali u li ġej mill-għelieqi tal-bdiewa Maltin u Awċin. Aħna fid-dover tagħna illi l-konsumatur Malti u Awċi nagħtuh prodott tal-ora kwalità minħabba illi jridu ntuh il-value for money tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency Brian Vella ikkummenta li l-Aġenzija qed tkun katalista biex jinħolqu jissaħħu relazzjonijiet li jwasslu għal proġetti ġodda. Dawn il-proġetti jġibu magħhom l-iżvilupp ta' prodotti ġodda filwaqt li jiġu identifikati swieq u opportunitajiet differenti. Huwa saħaq fuq id-determinazzjoni tal-Aġenzija li tibqa' taħdem id fit mal-kooperattivi, mal-bdiewa, mar-raħala u mas-sajjieda biex jitwassal prodott tal-ikel lokali li jkun ta' kwalità u ta' valur fis-swieq differenti.